Wara l-allegazzjonijiet serji ta' vjolenza domestika fuq martu li dwarhom kien interrogat matul il-jum tas-Sibt, in-Nutar tal-Kurja u issa ex-President Onorarju tar-Repubblika Robert Aquilina hu l-kap de facto tal-PN Kerol Aquilina bost esponenti magħrufin nazzjonalisti ħarġu jagħtuh l-appoġġ tagħhom u saħansitra qalulu li jinsab talbhom. Ta' sqarrija li Aquilina ppubblika fuq il-midja soċjali tiegħu il-ħadd ikkummenta fost l-oħrajn David Take. Take, li kien il-vuċi tar-Radju Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil, kien osfor mix-xena pubblika fl-aħħar snin wara li nkixef li kellu pendenzi tal-VAT li laħqu eluf kbar ta' euro. Iżda issa Take reġa' feċ fejn mhux biss tal-appoġġ tiegħu li Robert Aquilina iżda saħansitra wguralu aktar ħidma skontu għal ġid tal-pajjiż. Take qallu hekk lil hu l-kap de facto nazzjonalista. Robert, l-ewwel responsabilità tiegħek ilejk kien nifsek, it-tfal u l-familja. Grazzi dak kollu li għamilt tal-pajjiżna u grazzi bil-qudiem għal dak li inċert li se tibqa' tagħmel. Dejjem se ssib l-għajnuna u s-solidarjetà tiegħi u ta' ħafna eluf oħrajn. Esponenti ieħor nazzjonalista li ħareġ jagħti appoġġ lil Robert Aquilina kien Richard Muscat, eks ambaxxatur maħtur fi żmien gvern nazzjonalista u attivist magħruf. Lin-Nutar tal-Knisja Muscat kitiblu qallu: Grazzi tal-li tajtna l-opportunità li nisimgħu l-verżjoni tiegħek minn fejn stajna nifhmu aħjar. Jiddispjaċini ta' din il-ġrajja familjari li nisimgħu bħala wkoll. Solidarjetà miegħek u mal-familja tiegħek. Pal min jipprofitta ruħu b'intenzjonijiet ulterjuri. Tinsabu fi ħsiebna u fit-talb tagħna biex issibu serenità u kuraġġ għall-futur tagħkom. Diversi kienu laqdiet u l-NGOs li esprimew il-kundanna tagħhom għal fatt li l-Maġistrat tal-Assa, Kevin Azzoppardi, iddeċieda li ma joħroġ mandat ta' arrest fuq il-każ minkejja li l-professjonisti soċjali kkonkludew li mart Robert Aquilina kienet friskju għoli.